L-ekonomisti tal-Kunsill Fiskali Konsultattiv qed isostnu li għalkemm din is-sena tkabbir ekonomiku ta' Malta mistenni li jimmodera x'aktarx li sa jibqa' l-aktar b'saħħtu fl-Unjoni Ewropea. Fl-analiżi tiegħu ta' rapport tal-Ministeru tal-Finanzi, il-Kunsill Fiskali qal li waqt li tkabbir fil-kummerċ internazzjonali mistenni li jimmodera, it-turiżmu qabeż l-aspettattivi. L-esportazzjoni tas-servizzi baqgħet ukoll reżiljenti. Dwar il-finanzi pubbliċi, l-ekonomisti qalu li fl-ewwel nofs tas-sena kemm idħulu kemm l-infiq tal-Gvern kienu għoljin meta mqabbla ma' tbassir. Qalu li dan wassal għal deficits ta' 172 miljun, ferm anqas mit-tbassir ta' kważi 788 miljun euro. Spjega li dan ir-riżultat jirrifletti dħul b'saħħtu mit-taxxa u tfaddil f'ċerti elementi ta' nfiq. Għalkemm innota li hemm riski ta' nfiq ogħla f'ċerti oqsma. Għamilha ċara li biex jintlaħqu l-miri fiskali għal din is-sena, ftit li xejn jista' jkun hemm tkabbir fin-nefqa wara żieda qawwija ta' aktar minn 14% s-sena li għaddiet. Qal li biż-żieda fin-nefqa ta' 8.8% fl-ewwel 6 xhur tas-sena, il-Gvern jeħtieġ li jkun viġilanti fit-tieni nofs tas-sena biex tiġi żgurata l-konformità mar-regola l-ġdida tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt qal li tkabbir ekonomiku aktar b'saħħtu mistenni li jwassal għal proporzjon tad-dejn mal-prodott domestiku gross aħjar meta mqabbel ma' tbassir preċedenti. Innotaw li d-dejn tal-Gvern mistenni jibqa' sew taħt il-limitu ta' 60% tal-Unjoni Ewropea. Fost ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu, il-Kunsill sostna li l-Gvern għandu jħaffef ir-riformi strutturali fuq sma produttivi, b'mod partikolari d-diġitalizzazzjoni, it-tranzizzjoni ekoloġika, it-titjib fil-ħiliet tax-xogħol u riżultati edukattivi aħjar.